Il-maġġoranza tal-pazjenti li rriżultaw fil-pożittiv għal COVID-19 jgħixu fiċ-ċentru tal-pajjiż. Dan ħareġ minn informazzjoni li tat is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, l-Professur Charmaine Gauci, illi nġabret tul l-imxija ta' din il-marda f'Malta. Fil-fatt, 142 mill-aktar minn 400 pazjent joqogħdu fl-inħawi tal-portijiet li jinkludu fost l-oħrajn l-Imsida, Birkirkara u Ħal Qormi. 95 huma residenti fix-xlokk ta' Malta, 64 joqogħdu fit-tramuntana, 42 fin-nofsinhar, 39 fil-punent u 20 pazjent jgħixu għawdex jew kemuna. Ma jfissirx li l-persuna ħa il-virus eżatti minn dan il-post, għaliex nafu l-nies ikunu qegħdin fuq il-post tax-xogħol, in-nies ikunu setgħu iltaqgħu ma' nies oħrajn postijiet oħra, u allura din tkun qiegħda tagħmel differenza eżatti fejn ikun qiegħed jinfirex il-virus. Jekk wieħed iħares lejn l-etajiet u l-ġeneru tal-każi attivi isib li l-maġġoranza tal-pazjenti huma rġiel u għandhom bejn l-20 u l-34 sena. Il-Professur Gauci spjegat li l-ormoni tan-nisa fil-fatt jippermettu għall-immunità aktar b'saħħitha fin-nisa. Li minn banda huwa ta' vantaġġ għaliex nafu li jekk inti jkollok nies li jkunu qed jiġu affettwati li huma aktar anzjani, hemmhekk inti ħajkollok iktar riskju li jkun hemm iktar komplikazzjonijiet. U din ukoll qiegħda tirrifletti wkoll il-miżuri li aħna qegħdin nieħdu fejn inti għandek l-iktar il-working population li qiegħda tiġi affettwata u fejn aħna qegħdin naraw li inti kollok dawk in-nies li aħna permezz ta' leġiżlazzjoni wkoll aħna dawn il-nies li huma aktar anzjani iktar proteġejnihom għaliex huma aktar vulnerabbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.